Robert Abela għandu jwieġeb ċar dwar l-abort. Sosna dan il-membru parlamentari Ewropew David Casa wara illi riżoluzzjoni li talbet li l-abort jiġi inkluż fil-Karta tad-Drittijiet Fundamentali ġiet ivvutata waqt is-sessjoni plenarja tal-Parlament Ewropew fi Brussell. Din kienet riżoluzzjoni li ġiet kofirmata mill-MP tal-Partit Laburista Cyrus Engeler. F'kumenti wara l-vot, il-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew David Casa stqarr illi l-isforzi kostanti biex jintlaqtu il-kompetenzi nazzjonali fejn jitlu liġijiet tal-abort huma destinati illi ifallu. Wasaħa illi dawn il-proposti huma f'konflitt ma' trattati li jistgħu jiġu emendati biss b'unanimità. L-ebda riżoluzzjoni ma se tkun qed biddel dan. Iżda huwa kundannabbli illi il-membri parlamentari Ewropej tal-Partit Laburista stess qed imexxu l-isforzi biex jitolbu li l-abort jiġi impost fuq il-poplu ta' Malta Għawdex. Dan kif fil-waqt li Engeler mexxaw ta' sem tiegħu biex tiġi imbuttata il-qudiem din ir-riżoluzzjoni l-MP Laburista Alfred Sant astjena milli jivvota. David Casa insista li qabel Malta saret stat membru fl-Unjoni Ewropea, Gvern Nazzjonalista ta' dak iż-żmien kien innegozja salvagwardji b'saħħithom biex jiżgura illi kwistjonijiet bħal dawn ma jiġux sforzati fuq il-poplu Malti kontra ir-rida tiegħu b'mod partikolari permezz ta' protokoll 7 ta' trattat ta' addizzjoni. Aħna bħala Partit Nazzjonalista kontra l-abort. Il-Partit Laburista ikun tajjeb li jgħidilna x'inhi vera l-pożizzjoni tiegħu u nistenna l-Prim Ministru jgħidilna x'jaħseb dwar din il-diskrepanza li għandna f'Malta u fil-Parlament Ewropew u jekk kienx jaf illi nofs biss id-delegazzjoni tal-Partit Laburista se jivvotaw kontra din ir-riżoluzzjoni. U insista illi il-pożizzjoni tal-Labor dwar l-abort hija diġà dubjuża wara tentattiv moħbi biex jiddaħħal is-sena l-oħra meta ġew proposti bidliet fil-kodiċi kriminali illi sussekwentament ġew irtirati minħabba l-protesti fit-toroq. Għalhekk David Casa saħaq illi Robert Abela għandu jkun nadif u jistqar b'mod ċar jekk jappoġġjax l-azzjonijiet tal-MPs tiegħu fil-Parlament Ewropew meta nofshom biss ivvutaw kontriha.